Art tajba għal-bini fis-swieq li tinsab tefa ta' ġebla l-bot mill-Knisja Parrokjali se tinbidel fi spazju miftuħ għall-komunità grazzi għall-inizjattiva li ħa Thomas Gatt, tfajjel ta' 12-il sena sabiex din l-art mifruxa fuq medda ta' 450 metru kwadru tibda titgawda wkoll minn tfal oħra bħalu fil-qalba ta' din il-lokalità. L-art għaddiet mill-awtorità l-artijiet lil Project Green biex l-Aġenzija tkun tista' tgħin l-organizzazzjoni volontarja ta' Thomas sabiex din il-ħolma issir realtà. So my idea was to borrow a piece of land from the government and to embellish it and make it a beautiful green area in nature, created and maintained by the surrounding community, but also for the community to enjoy. Fi stqarrija ġie spjegat li waqt laqa mal-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli u l-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi, Thomas u l-ġenituri tiegħu spjegaw kif it-tifel minn dejjem kellu għal qalbu l-ambjent u rid ikun attiv bl-involviment tiegħu. Ingħad li bekk nibtet l-idea tal-għaqda volontarja Making Malta Beautiful Again sabiex Thomas iħeġġeġ tfal oħra bħalu imiddu jdejhom u jikkontribwixxu għall-ambjent isbaħ. Fil-fatt id-dedikazzjoni ta' Thomas ġibdet l-attenzjoni tal-awtoritajiet konċernati tant li ntlaħaq ftehim biex Thomas u l-għaqda volontarja se jikkontribwixxu fil-ħolqien u l-manutenzjoni ta' spazju ġdid miftuħ fil-qalba tas-swieqi. Ingħad li blajnuna ta' Project Green se jibda xogħol ta' tindif fuq l-art waqt li blajnuna ta' perit tal-Aġenzija Thomas se joħloq disin tal-ġnien u wara tissok tal-implementazzjoni tal-proġett. Il-Ministru Miriam Dalli qalet li kull spazju miftuħ li qed jinħoloq jew li qed jiġi riġenerat għandu lan li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-komunità tal-madwar. Żiedet li meta ltaqat ma' Thomas u l-ġenituri tiegħu rat mhux biss l-entużjażmu tat-tifel għal proġetti ta' spazju miftuħa iżda d-determinazzjoni li jrid jasal. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qal li t-trasferiment ta' din l-art lil Project Green huwa parti minn proċess li qed isir mill-awtorità tal-artijiet sabiex jiġu identifikati artijiet f'żoni urbani għal spazju ħodor.